Il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi ma nstabx ħati li xerret aħbarijiet foloz u li ħoloq allarm pubbliku f'artiklu ppubblikat aktar minn 10 snin ilu fil-Gazzetta The Times. Fl-artiklu bit-titlu Water Crisis, il-Ministru Mizzi dak iż-żmien kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-servizzi infrastrutturali tressa il-Qorti flimkien mal-editur tat-Times mixli li xerret aħbarijiet foloz li x'aktarx jallarmaw lill-pubbliku. L-editur tat-Times kien ġie lliberat minn kull akkuża. Fl-artiklu Sur Mizzi sostna li l-kriżi tan-nuqqas ta' ilma f'pajjiżna kienet priorità li kellha tiġi indirizzata għal ġejjieni b'saħħtu u sostenibbli. Fl-istess artiklu huwa għamel analiżi dwar il-problema tal-ilma f'pajjiżna u kritika lill gvern li f'20 sena kien injora l-problema tal-ilma u li b'mod disprat kienet jipprova jraqqaq il-pannu bil-qara aħmar b'miżuri ta' malajr. B'reazzjoni għal dan l-artiklu l-ex-chairman tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma FALZA talab li jittieħdu proċeduri kriminali kontra s-Sur Mizzi u l-editur tat-Times. Argumenta li l-artiklu kien qiegħed ixerret aħbarijiet foloz u kien intiż biss biex jallarma lill-pubbliku. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Joe Mizzi innota d-dewmien fil-proċeduri bil-każ jiġi assenjat lilu mill-Prim Imħallef f'Ottubru ta' din is-sena. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Mizzi qal li ma kienx l-irwol tal-ġudikatura li tirrifletti fuq l-opinjoni pubblika. Qal il-prosekuzzjoni akkużat lis Sur Mizzi li kien qiegħed ixerret aħbarijiet foloz. Qal li biex din l-akkuża tkun sostanzjata, il-prosekuzzjoni kellha tipprova l-intenzjoni kriminali wara dan l-artiklu u l-allarm pubbliku li suppost ħoloq. Il-Maġistrat qal li f'dan il-każ il-prosekuzzjoni ma pproduċiet l-ebda evidenza li nħoloq xi paniku jew li ġiet instigata l-vjolenza mill-artiklu tas-Sur Mizzi u għalhekk illiberatu minn kull akkuża.